Il-Kunsill Lokali tal-Ħamruna approva mozzjoni mresqa mill-Kunsillier tal-Partit Nazzjonalista Efrem Buttigieg biex jitwaqqaf Kunsill Lokali għat-tfal f'din il-lokalità. Il-mozzjoni ġiet approvata b'mod unanimu mill-Kunsilliera kollha tal-Ħamrun. Il-mozzjoni tgħid li fil-Ħamrun għandu jitwaqqaf Kunsill Lokali għat-tfal biex it-tfal ikunu mħeġġa jagħtu sehemhom fil-komunità u fil-proċessi demokratiċi sa minn età żgħira. F'kumment lil dan l-istazzjoni il-Kunsillier Efrem Buttigieg laqa b'sodisfazzjoni l-fatt li l-mozzjoni ġiet approvata b'mod unanimu u qal li ħadin l-inizjattiva għaliex jemmen li l-iżgħar ċittadini fil-lokalità għandhom jingħataw vuċi. Sostna li għanewlini tal-Kunsill Lokali tat-tfal għandu jkun li jħeġġeġ li t-tfal jipparteċipaw u japprezzaw il-lokalità tagħhom sa minn età żgħira. L-inizjattiva fil-Ħamrun issegwi mozzjoni li tresqet mis-Sindku tas-Siġġiewi Alessia Bsajla Żamid f'Diċembru li għadda. Fil-fatt il-Kunsill Lokali għat-tfal fis-Siġġiewi diġà beda jiltaqgħu ħasem fis-serata ta' jum is-Siġġiewi. Bil-Kunsill tat-tfal jagħti donazzjoni ta' kopji ta' kotba ta' Sam Farrugia, Sam and the Magic Tooth, lill-Iskola Primarja tas-Siġġiewi u lill-Librerija Pubblika tas-Siġġiewi.